Rapporti fil-medja indipendenti svelaw każ ieħor serju li jipponta lejn il-Partit Laburista, każ fejn allegatament għaddew pagamenti suspettużi lill-eks kap eżekuttiv ta' Transport Malta James Piscopo li serva wkoll bħala kap eżekuttiv tal-Labor fil-perjodu li fih Joseph Muscat kien mexxej, dan apparti li serva wkoll bħala CEO tal-Lenz. Dan l-iskandlu jitratta pagamenti marbutin mal-kontratti tas-servizzi tal-linja, dan wara li nħarġu tenders ta' miljuni waqt li kien għaddej il-proġett tal-flyover tal-Kappara, proġett ta' 35 miljun euro li jmur lura l-2015. Mill-investigazzjoni li saret mit-Times of Malta ma' Infora Media u l-Malta Today ħareġ kif għaddew għand l-eks kap eżekuttiv tal-Labor xejn anqas minn 30,000 euro f'pagamenti suspettużi għal konsulenzi bil-medja indipendenti turi kif Piscopo fetaħ numru ta' kontijiet bankarji f'Malta u anki barra l-pajjiż uħud minnhom moħbijin fi trusts bankarji. Il-flus waslu tramite 9 ċekkijiet mingħand l-accountant Robert Borch, l-istess accountant li qed jaffaċċja akkużi kriminali fil-każ ta' Vitals u Stewart. Interessant il-fatt li wara dawn il-kuntratti kemm dak tal-Junction tal-Kappara u dak ta' trasport pubbliku tal-Autobus de Leon kienu ttieħdu minn kuntratturi ewlenin fi Spanja. James Piscopo jkun il-persuna li mexxa l-proċess ta' tenders tal-kuntratt ta' trasport pubbliku. Proċess li fih eventwalment intażlet il-kumpanija Spanjola sabiex tieħu f'idejha l-kuntratt tal-Autobus de Leon, kontratti li laħqu l-5 miljun euro. Fil-qalba ta' din l-investigazzjoni hemm ukoll Shiv Nair, persuna li ilu sa mill-bidunet tal-Gvern Laburista fl-2013 marbut intrinsikament ma' xibka ta' Kastilja u serva bħala konsulent tal-Gvern minkejja li huwa blacklisted mill-Bank Dinji. L-istess Shiv Nair li kien jindirizza lil Joseph Muscat bħala il-ħabib tiegħi. Apparti minn hekk wieħed mill-kontratturi li kien involut f'dawn il-proġetti maġġuri jiġi inneputi ta' membru parlamentari Spanjol li bħalissa qed jaffaċċja akkużi kriminali. Il-Partit Nazzjonalista minn naħa tiegħu insista li l-Kummissarju Angelo Gafà għandu immedjatament jinforma lil poplu Malti u Awċi fejn waslet din l-investigazzjoni u x'passi ser jieħu fil-konfront ta' esponenti ewlenin tal-Partit Laburista.